Michael Falzon qal li għal darb'oħra il-maġġoranza assoluta tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea rrifjutaw li jgħinu lil Malta f'din il-problema li ġejja minħabba l-pożizzjoni ġeografika ta' pajjiżna. Iddeskriva l-ammont ta' migranti li tnax il-pajjiż ser jieħdu flimkien bħala numru redikolu għad-daqs ferma kbar tagħhom. Il-bot mid-diskorsi ta' ringrazzjament jidher ċar għal Michael Falzon li l-gvern ta' Lorenz Gonzi mhux qed iġib is-solidarjetà li pajjiżna tant għandu bżonn. Dan fl-istess waqt li pajjiżi oħra qegħdin jieħdu dejjem aktar passi deċiżivi fl-aħjar interess nazzjonali tagħhom. Il-kellim Ewlien il-Laburista insista li qudiem din il-kriżi pajjiżna jrid wassal leħnu b'mod ferm aktar sod.